Għal kem il-mixja laburista fħal ormi bdiet mal-bidu tal partit kien 65 sena ilu li t fil-komitat lokali b uffiċjali. Dan kollu t-fakkar waqt attivita fil-ċentru laburista tal-lokalu li matula il-mexxej laburista Joseph Muscat kien i-prezentat b ktib i publikat mil-komitat lokali biex jitfakkar dakollu da li seħ tul dawn is-snin. Prezenti għaldin l-attivita kien jem deputati u kandidati tal distret. Il-mexxej laburista deskriva li l bħala lokali li jġbor fiħdanu nis minn kull asam ta' soċieta' u li kollha tul is-snin ikkontribwew għas-suċċess ta' pajjiżna. Għal li wieħed mill-għanijiet tal-Partit Laburista u li tejjeb il-kwalità tal-għejxin tal-ħaddiema ewlenin fostom dawk qriema. ormi għal Joseph Muscat huwa mudell soċjali li jeħtieġ li jkun imħares. Dwar l-elezzjonijiet lokali ta' Marzu li ġej il-mexxej Laburista faħħar il-ħidma mwettqa' mill-Kunsill Lokali Ormi. Madankollu kollu qal l-Partit Laburista se jkun qed jaħdem fi li ġej sabiex jibiddel il-mentalità, fis-sens li l-Kunsilli Lokali jkunu fuq in tan u mux fuq inħa tal burokrazija Il-mibki George Saliba tfakkar permezz ta' poezija li kien kiteb propju għal dan l-anniversarju. Fit-ċentru qed tellaw kol arti kontemporanja xogħol l-artist Ormi Xandru bittema bit tkun il-ħajja tal-bniedem.